L-aħbar li partitarju nazjonalista spiċaġi aggredit tant li kellu jieġi operazzi u wara li għala xebba minn partitarji tal-istess partit, meta il-kap nazjonalista Bernard Grek ma tħalli xitħol fil-gazin tal-partit stess fil-ħamrun fil-marċ ta' San Komplet tikxef il-firdiet gbar xprunati mill-fazzjonijiet li għal snintual id-dominaw fil-dar ċentrali. Dan derċar fu l-midja soċjali fl-axxar ħenijiet, breazzjoni għal din l-aħbar li ġiet irrapportata b-mod esklusif fuq 1.2 fil-fat laħbar ġrid fuq numru ta' gruppi nazjonalisti maluqa fuq Facebook u l-wan news għandu għadċessa per mezz ta' sorsi fiħdanom. Reazzjonijiet għal din l-aħbar kienu id-dominati bis minġlid bej dawk li simpatizzam mal fazzjoni tal tal-ex-kap Adrian Delija u dik tal-establishment l ħadmet kontriħ biex Bernard Grek fit fitmum tal-partijt. Uħut minn dawn il-kommenti jirreferu għal situazzjoniet passati fej fakru minn kien jaddi l-ekskap nazjonalista Adrian Delija b'riżultat tal-manuvri malizzjużi ta' dawk li eventualment għacħtuħ mil-kariga. Partitarju partikolari fakkar li għamlu l-Adrian Delija f'zoċ kazini issa għamluħ lilu. Dan il-komment ma kienx izolat, partitarju jihur fakkar kif l istanza kien ġrat fil-kazin tal-Partit Nazzjonalista tal-Melliħa, fej delija meta kien kiena tukab la' astħalla jgħamil konferenz tal-ħbarijiet, l-istess persuna fakkret kif dan ma sarx minn partitari, iżda minn membri fil-Komitat Nazzjonalista tal-Lokal u bek id-diskrivita bħala situazzjoni aktar gravi minn dik tal-Hamrun. Fil-fat partitarja oħra komplet tispiega din is-sitwazzjoni kif fir rimarkat li dakinar deli jakin twaqqaf minn Envim Bartolom kien l-istess persuna li maħallix l-mikpi eks Viċikap kap nazjonalista Roberta Rigo mill-li jitla fuq il-park waqt trelli tal-partit nazjonalista fl-axħar kampanja elettorali. Fil-fat kienu bosta li semmow l eks kap Rigo li kien maħbub u rispettat fl-arena politika u minn partitarji taż-żewġ partiti politiċi u l-enin f'pajizna. Dan kif fakru fil-diskors ta' Arrigo fil-konferenza ġenerali tal-partit nazjonalista ftit wara l-elezzjoni ġenerali ta' fejkin semma kif laqqas biss tħalla jitla fis-sular tafu ta' fuq tal-każin nazzjonalista ta' Ħażabbar. Partitarju partikolari fakkar propju dan fl-istess ħin persuna oħra sostniet kif Bernard Grek issa qed iduq ftit mill-valenu u l-imrar li hu sħabu tal-establishment magħrufa wkoll bħala tal, tal Heroes kienu tefuq huma stess sabħal dan iż-żmien tliet sinilu.